Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar li Partit Nazzjonalista fil-Gvern ineħħi t-taxxa tas-suċċessjoni. Matul masra li f'Birkirkana ħabbar li kull trasferiment li jseħħ f'kans ta' wirt ma jkunx taxxabbli u l-lanqas titħallas bolla. Ipproponu wkoll li titneħħa t-taxxa tas-suċċessjoni fuq in-negozji. Dan jinvolvi kemm l-isma u dak immobbli fil-kumpanija użata għall-kummerċ. Ipproponu wkoll li Gvern Nazzjonalista jneħħi t-taxxa u l-bolla fuq id-donazzjoni ta' proprjetà immobbli li jgħaddi minn ġenituri għal uliedhom jew nopotijiet. Din l-eżenzjoni tapplika fuq kull tip ta' proprjetà immobbli. Sostna li bekk il-Partit Nazzjonalista se jkun qed ineħħi l-pis tat-taxxi minn fuq il-poplu Malti u Awċi. Matul ir-rally l-kap tal-Partit Nazzjonalista ċaħat kategorikament l-allegazzjonijiet tal-Prim Ministru Robert Abela u stiednu biex imur għand il-Kummissarju tal-Pulizija u jagħmel rapport. Waqal dan brabta ma' dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela aktar kmieni meta sostna li l-moħ wara l-proġett propost mill-Partit Nazzjonalista f'Hertz Bank ġiet proposta mill-akbar kontrabandist tal-fjuwil f'Malta. Sostna li ugburi minn din il-proposta u qali li mħuħ wara din il-proposta huma l-aqwa imħuħ u mhux kriminali. Fisser l-allegazzjonijiet bħala irresponsabbli u li fi kliemu ħadd ma jistenna li mexxej politiku joħroġ b'allegazzjonijiet f'kampanja elettorali bla provi. Dr. Borg tem li hu mhux imbeżza iżda determinat li jagħti ġdid lill-pajjiż.